Wasal fl-aħħar fażi tiegħu il-proġett ta' tbdil ta' meters tad-dawl antiki għall-smart meters il-ġodda. Sa issa aktar minn 87% tal-meters tad-dawl imqabbda mas-sistema tad-distribuzzjoni tal-pajjiż huma smart meters. Fix-xhur li ġejjin se jkunu qed jinbidlu l-kumplament. Il-kap eżekuttiv tal-L-Enemalta qal il-proġett wasal fl-aktar fażi diffiċli tiegħu. Għaldaqstant wasalna għall-meters l-iktar diffiċli li jinbidlu. Għalfejn? Għax hemm residenzi fejn morna forsi ħabbatna darbtejn tlieta u ma fetħilna ħadd, hemm residenzi wkoll li huma magħluqin u ħadd ma joqgħod fihom. Spjegalna fuq il-ħtieġa li jkun hemm dan it-tibdil fil-meters. Il-proġett tal-meters aħna huwa importanti li nlestuh biex anki flimkien mal-arms il-kont jibda joħroġ fuq b'mod regolari għax bekk inkunu nistgħu il-meters jinqraw awtomatikament u bekk anke l-kont joħroġ fuq bażi regolari. Appella l-kooperazzjoni tal-klijenti biex ikun jista' jingħalaq dan il-proġett. Kull min għandu meter antik irid jinbidel smart dan eċemplilna. Aktar il-qudiem se nkunu wkoll qegħdin nintensifikaw il-kampanja tagħna. Għalhekk klijenti li għad baqagħlhom xi meter tad-dawl antik jistgħu jikkuntattjaw lill-Enemalta permezz ta' free phone fuq 800 72 224 jew email meters.emc@enemalta.com.mt.